Inselmulkom. Din hija xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex. Se nwaslulkom il-lezzjo divina fis-solennità ta' Għid il-50 Pentekoste, il-ġurnata illi fija l-Ispiritu Santu niżel fuq l-Apostli. Din il-festa jew aħjar solennità tagħlaq iċ-ċiklu sħiħ ta' ħdud ta' żmien qaddis tal-Għid. Jew wkoll l-aħħar xandira li se nwaslulkom bil-lezzjo divina infissra mill-Biblisti Għawċin għal din is-sena liturġika. Għalhekk kif inhu xieraq, il-lezzjo divina llum titmexxa mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Nagħtu bidu billi aħna wkoll mal-Knisja kollha ninfokaw l-Ispirtu Qaddis ta' Alla bl-ewwel innu, Spirtu Qaddis tal-Mulej. Fejja minna l-mart, ejja aħina mulej. Spirtu ta' farraċ ta' daw, il-għawċ dallamna farrakna bisħiq. Tina l-erf meħtieġ, narfu nimxu triq biex ngħixu ħajja fi slim. Spirtu ta' mħabba bla qis, lilek foħrija min qalbna natu, flimkien mal-missier ma' Ġesu ħellis, lilkom kull glorja, amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Missier Qaddis, nitolbuk il-lejla biex bibnek il-Għażiż Ġesu tibat fuq kull wieħed u kull waħda minna l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Int li battu fuq id-dixxiepli tiegħek fl-ewwel żminijiet tal-Knisja u min-nies imbeżża għamilthom apostli ħabbrieka kuraġjużi. Għatina il-fejqan fil-biżat tagħna. Għatina il-kuraġġ fl-iskoraġġiment tagħna. Għatina il-qawwa u t-tama fid-diffikultajiet tagħna. Inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluia. Alleluia. Alleluia.
Alleluja, Alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak il-ħadd fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom: Islim għalikom. Kif għalhekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lil mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Islim għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibat lilkom. Kif għalhekk nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubithom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Il-kelma tal-mulej. Li kieku jkollna nistaqsu. Imma dan l-Ispirtu Santu x'inhu? Imma dan l-Ispirtu Santu kif nindunaw bih f'ħajjitna? L-Ispirtu Santu huwa dak is-sentiment profond, dik is-sensazzjoni profonda fil-fond tal-fond tal-qalb tagħna li toħloq fina sens ta' tama minkejja d-diffikultajiet u l-problemi li nkunu għaddejjin minnhom. L-Ispirtu Santu huwa dik is-sensazzjoni ta' ċertezza, dik is-sensazzjoni profonda ta' serħan il-moħħ illi maħniex kapaċi nispjegaw l-oriġini, il-bidu tagħha minkejja l-inċertezzi u l-isfidi li nkunu għaddejjin minnhom fil-ħajja. L-Ispirtu Santu huwa dik is-sensazzjoni profonda, sensazzjoni fl-eruq tal-personalità tagħna, l-isfel ħafna fil-qalb, l-isfel ħafna fil-moħħ, l-isfel ħafna fil-konsapevolezza, imma mhux biss anki fl-inkoxjenza tagħna, f'dik il-parti fil-persuna tagħna li maħniex konxji minnha.
L-Ispirtu Santu huwa dik il-paċi, dik is-serenità illi tibqa' hemm minkejja l-maltemp, minkejja d-diffikultajiet, tista' tiċċajpar għal ftejt, tista' ma tibqax tidher għal ftejt, imma qiegħda hemm. Meta moħħna jaħdem sew, meta qalbna taħdem sew, niġu f'kuntatt mill-ewwel ma' din il-profondità, ma' din il-verità. Il-qari tal-lum jipprova ikompli jiddeskrivi, ikompli jispjega din il-preżenza fija, fik, f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Li hija preżenza li tant nixtiequ, li tant irridu. Hija preżenza illi għandna qaċċ kbir għalija. Għandna xewqa profonda għalija. U dan l-qaċċ u din ix-xewqa l-iktar li nħassu u fil-momenti jibsa, fil-momenti diffiċli tal-ħajja. Il-Vanġelu tal-lum, San Ġwan, jippreżentalna lid-dixxipli fl-ewwel jum tal-ġimgħa, il-ħadd fil-għaxija jgħidilna l-Vanġelu. Kienu flimkien, iva flimkien, imma magħluqin, imbeżżejn mill-lut. Il-ħadd kien dakinhar tal-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. Imma minkejja li kien jum l-irxoxt, dawn id-dixxiepli kienu qegħdin jagħmlu esperjenza ta' biża', esperjenza ta' mewt. Kien il-ħadd fil-għaxija. Fi kliem ieħor kien beda jum ġdid li ma jispiċċa qatt. Għaliex? Għax jekk hu il-ħadd fil-għaxija fil-kalendarju ludi suppost u diġà t-tnejn. Il-ġurnata tibda ma' nżul ix-xemx tal-ġurnata ta' qabel. Imma San Ġwan jgħidilna li kien il-ħadd l-ewwel jum u jkompli li kien fil-għaxija. U dan il-ħadd huwa mingħajr tmiem. Fi kliem ieħor huwa l-jum li qed ngħixu fih aħna llum. Dan hu l-ħadd. Il-jum tal-qawmien. U bħad-dixxiepli aħna wkoll jista' jiġrilna li minkejja li jew jum il-ħadd, minkejja li jew jum il-qawmien, minkejja li Ġesu irxoxt, Ġesu imqajjem, però aħna ngħixu bħalli kieku Ġesu ma qamx. Din il-ġimgħa jekk ma nisbaljax nhar il-ħamis, iltqajna ma' silta fl-Atti tal-Apostli li ħallit sinjal qawwi fija meta qrajta u rġajt qrajta. Dan jidħol prokuratur ġdejd f'Ċesarija Marittima f'Iżrael biex imexxi wara Ponzu Pilatu. Dal-prokuratur kien jismu Festu. U biex jibda jara xemm jibda jdur il-postijiet. U fost l-oħrajn jinduna li fil-ħabs kien hemm raġel li kien ilu hemm 3 snin. Dan ir-raġel kien Pawlu. U meta staqsa għalfejn, x'kienet ir-raġuni għalfejn dan kien il-ħabs. Tafu x'irrispondew? Għax dan qal li Ġesu li ġie kundannat taħt Ponzu Pilatu u miet, dan qal li raħ imqajjem, li raħ irxuxtat. Ejduli intom biex bniedem tal-kalibru tal-intelligenza ta' Pawlu jasal biex jagħmel 3 snin maqful fil-ħabs. Ejduli intom kienx tassew konvint, kienx tassew ċert minn dak li kien qiegħed jgħid li ġifieri li Ġesu kien irxuxtat, li Ġesu kien qam. U dan il-prokuratur il-ġdejt staġeb
Festu. U prova jeħilsu, prova joħorġu mill-ħabs. Imma l-Lot ma ridux. U għalhekk kellu jmur Ruma biex jiġi ġudikat quddiem l-imperatur. U kien dan li wassal lil Pawlu mbagħad biex jasal sa gżiritna jew aħjar biex il-maltemp li jtalla twaslu f'nofsna. Iċ-ċertezza ta' dan il-bniedem li Ġesu u irxu xtat. Iċ-ċertezza ta' dan in-nisrani li Kristu mqajjem mill-imwiet. Il-qawmin mill-imwiet ta' Ġesu, il-jum tal-ħadd li qed ngħixu fih aħna llum ibiddel l-istorja kollha tagħna. Ibiddel il-ġrajiet kollha tagħna. Ibiddel l-esperjenzi mod speċjali dawk negattivi tal-ħajja tagħna. Ibiddel id-diffikultajiet tagħna, jagħti sens differenti lil problemi ibsa ta' ħajjitna. Imma l-biża' x'tagħmillek? Il-biża' tagħalqek. Il-biża' talaqna bħala persuna mbeżza issiba bitqila biex tikkomunika, tingħalaq fiha nfisha. Talaqna bħala familja li tibża, tingħalaq fiha nfisha. Talaqna bħala ħbieb, talaqna bħala grupp, talaqna bħala pajjiż, il-biża' tagħalqek. U hekk ġralhom id-dixxiepli, u hekk jiġrilna aħna meta ninħakkmu mill-biża' tad-diffikultajiet u l-problemi tal-ħajja li ħafna drabi insibuha bitqila biex nifhmuhom u iktar biex naċċettawhom. U l-Vanġelu jgħidilna li ġie Ġesu u qgħad f'nofsu. Interessanti din ix-xena. Din ix-xena li tiġri fil-ħadd l-ewwel jum tal-ġimgħa li ma jispiċċa qatt li għadna fih aħna wkoll. San Ġwan il-mod kif jikteb irid jurina li aħna għadna f'dan il-ħadd. F'dan il-ħadd li huwa jum mingħajr tmiem, it-tmien jum li huwa l-barra miż-żmien, imma it-tmien jum li jikkomprendi li jaqbad fih iż-żmien kollu kemm hu. Qed ngħixu fi żmien ta' Ġesu irxu xtat. U Ġesu jiġi u joqgħod f'nofshom u ma jmurx. Skont il-Vanġelu ta' San Ġwan jiġi u joqgħod f'nofshom u ma jmurx. Jibqa' hemm, jiġifieri Ġesu qiegħed hawn. Ġesu qiegħed f'nofsna. U x'ikun l-ewwel messaġġ tiegħu? Is-sliem għalikom, il-paċi magħkom. Ejjew ma ninsewx l-aħħar li kienu ltaqgħu miegħu dawn l-10 min-nies li kien hemm fiċ-ċenaklu. Id-dixxiepli ta' Ġesu kienu kollha kemm huma ħarbu, telqu. Barra dawk li tradewh, bijewh u dawk li ċaħduh. U Ġesu l-ewwel laqgħa li jkollu bħala irxu xtat, l-ewwel laqgħa li jkollu bħala mqajjem il-mewt, f'dan il-jum il-ġdejd, f'dan iż-żmien li qed ngħixu aħna llum, ikun is-sliem għalikom, il-paċi magħkom. Fi kliem ieħor, l-esperjenza ta' ħtija, l-esperjenza ta' uffiża, id-djufija tagħkom, id-dunub tagħkom, jinħafer, jinqered, jinħaraq fin-nar tal-imħabba tiegħi. Is-sliem għalikom. Kemm għandna bżonna din il-kelma, is-sliem għalikom. Kemm għandna bżonn min iħares lejna bajnejn ta' ħniena biex jgħin lilna wkoll inħarsu lejna nfusna bajnejn ta' ħniena. Kemm għandna bżonnhom l-għajnejn minn mlien ħniena ta' Ġesu biex iħarsu lejna bimħabba kbira b'tali mod li anki jent inħarsu lejna nfusna b'sens kbir ta' rikonċiljazzjoni, b'sens kbir ta' aċċettazzjoni tal-persuna tagħna, ta' dak li aħna, ta' dak li stajna għamilna,
ta' dak li se taġġralna fil-ħajja. Isliem għalikom. U biex Ġesu verament jagħtihom dan ir-rigal, ir-rigal tal-paċi, ir-rigal tas-sliem, jurihom idejh u ġenbu. Isliem għalikom mhix sempliċement tislima bħal maħna niltaqgħu ma' xulxin u nsellmu lil xulxejn. Wisq iktar minn hekk. Isliem għalikom hija r-rigal tar-rikonċiljazzjoni, ir-rigal tal-paċi. Bħalli kieku Ġesu lid-dixxiepli jrid jgħidilhom ma baqa' xejn fikom, xejn l-ebda kantuniera fikom kera, illi intom minħabba fekk għax kera tridu tħarsu lejja bl-ikraħ, ma baqa' l-ebda aspett negattiv fil-persuna tagħkom. Kemm għandna bżonna din il-paċi, kemm għandna bżonna din iċ-ċertezza, kemm għandna bżonnu dan il-fejqan, kemm għandna bżonnu dan l-Ispirtu ta' Alla li jagħtina din il-paċifikazzjoni ma' nfusna u mal-oħrajn. U kif għalhekk jurihom idejh u ġenbu. Jurihom l-idejn li jagħmlu l-ġejt, l-idejn li fejqu, l-idejn li messew l-għajnejn omja, l-idejn li qabdu wejt it-tifla ta' Ġajru u qajmuha, l-idejn li messew il-lebros, skandlu kbir, tinġejs ma tistax tersaq lejn in-nies, ma tistax tersaq lejn it-tempju jekk tmiss ma' lebros. U Ġesu imiss il-lebros, jgħidilna l-Vanġelu bidejh. Daw l-idejn li ma jibżgħux imissu l-ar ħmieġ tal-ħajja tal-persuni, tal-ħajja tagħna. Ġenbu il-qalb miftuħa. Li 3 ijiem qabel fuq il-Kalvarju kien ħareġ minn din il-qalb minn ġenbu id-demm u l-ilma. Id-demm huwa is-sinjal tal-ħajja. Għall-Lut mod speċjali id-demm ifisser il-ħajja fiha nfisha. Id-demm li joħroġ hija l-ħajja ta' Ġesu mogħtija, mogħtija lilna, mogħtija bimħabba, u l-ilma sinjal tal-Ispirtu Santu, sinjal tal-Ispirtu tiegħu. Naraw iktar il-qudiem jekk Alla jrid x'inhu. U d-dixxiepli jifirħu meta jaraw lil mulej. Ir-rikonċiljazzjoni, paċi mhux biss magħhom infushom, imma wkoll miegħu. Min jaf kif immaġinaw li kellha tkun kieku kienu jaħsbu li setet tiġri il-laqa ma' dak li huma tradew, ma' dak li huma ċaħtu, ma' dak li huma biegħu. Min jaf kif kienu jimmaġinawha laqa bħal dik. U bir-raġun jifirħu meta jaraw lil mulej. Il-verb użat minn San Ġwan biex jgħid jaraw mhux sempliċement tilmaħ u tibqa' dej, dak huwa l-verb blepo bil-Griek. Mhux sempliċement il-verb li inti tara u tħoss xi ħaġa fejk, il-verb teoreo bil-Griek. Imma hu verb iktar profond, il-verb oraw, jiġifieri tara u tara fil-fond, tilmaħ li lien minn dak li qed tara. Dak li aħna msejħin nagħmlu f'jum il-ħadd li ma jispiċċa qatt, f'jum il-ħadd tal-irxoxt, jien u intom, dak li aħna msejħin nagħmlu, naraw il-mulej preżenti anki jekk mhux bl-għajnejn tal-ġisem. Naraw li l-mulej preżenti f'nofsna, nilmħuh fil-profondità tal-verità tiegħu li tmur lilien mis-sensi tagħna. Imbagħad Ġesu itenni jgħidilhom isliem għalikom. Il-paċi huwa l-ikbar l-ogħla l-isbaħ, l-iktar prova ċara, l-iktar sinjal ċar tal-preżenza tal-Ispirtu Santu fil-qalb tagħna. Il-paċi, il-paċi. Il-paċi tmur lilien mid-diffikultajiet u l-problemi li ngħaddu minnhom. Il-paċi tal-qalb tmur lilien min jekk aħniex sinjuri jew le. Il-paċi tal-qalb tmur lilien
min jekk seħħewx il-pjanit tagħna jew le. Il-paċi tal-qalb tmur lilien min jekk aħniex kif nixtiequ aħna jew le. Tmur lilien minn dan kollu. Isliem għalikom. U Ġesu jkompli kif il-missier batlili biex nejnkom tħossukom fil-paċi, biex nejnkom tħossukom maħfura, irrikonċiljati, hekk jien nibat lilkom. Mhux biżżejjed li aħna niltaqgħu ma' Ġesu li nagħmlu esperjenza tal-fejqan tal-qalb u tal-moħħtana miegħu u nieqfu hemm. Aħna msejħin mibgħutejn biex nagħmlu dak li jagħmel hu magħna ma' ħaddieħor mal-oħrajn. Kif il-missier bat lili bl-istess mod jien nibat lilkom. Imma aħna dajfejn. Mhux faċli għalina biex inġibu ruħna b'dan il-mod ma' xulxejn. Mhux faċli għalina biex inkunu sinjal ta' ħlewwa, ta' għena, ta' paċi, ta' fejqan, ta' ħnina ma' xulxejn. Mingħajr xiex. Mingħajr l-enerġija ta' Ġesu. Mingħajr ir-roħ ta' Ġesu. Mingħajr il-motor li kien iħaddem il-persuna ta' Ġesu. U dan huwa l-Ispirtu Santu, dan huwa l-Ispirtu Qaddis. U Ġesu mhux biss jibgħathom lid-dixxiepli imma wkoll jagħtihom il-qawwa tiegħu, jagħtihom l-Ispirtu tiegħu. Mhux lilhom biss, imma lilna aħna d-dixxiepli tiegħu. Ġesu qiegħed jagħtina l-Ispirtu tiegħu illum fil-ħadd l-ewwel jum tal-ġimgħa mingħajr tmiem. Il-ħadd ta' Ġesu imqajjem illum qiegħed jagħtina l-Ispirtu tiegħu u jonfoħ fuqhom jgħid il-Vanġelu. Traduzzjoni iktar preċiża, jonfoħ fihom, enfusejn, jonfoħ fihom l-Ispirtu tiegħu. Dan l-Ispirtu tiegħu li qiegħed fina. Din il-paċi profonda li qiegħda fina. Biżżejjed niskopruha, biżżejjed inħaffru iktar l-isfel biex inneħħu nnatfu, narmu, inwadbu l-barra l-imbarazz li jinbena fl-istorja tagħna u li jifga lill-Ispirtu ta' Alla li hemm fina din il-paċi, din is-serenità, din iċ-ċertezza li l-mulej jagħtina. Dan il-verb enfusejn Ġesu jonfoħ fihom insibuh biss darbtejn oħra fl-Iskrittura kollha kemm hi. Insibuh fil-bidu tal-Ġenesi meta Alla jonfoħ in-nifs tiegħu enfusejn, jonfoħ ir-riħ tiegħu, ir-ruħ tiegħu, ir-ruwaħ tiegħu fl-aġna li kien għamel fil-bniedem tat-tajn biex jagħtih il-ħajja. Insibuh ukoll fil-ktieb tal-profeta Eżekjel meta fil-viżjoni li jilmaħ wiet kbir mimli għada mniexef wara li l-Ispirtu ta' Alla jibda jimraħ u jtejr fuq dan il-wiet u l-Adam jibda jinġabar fl-imkien u tingħaqad fl-imkien issir ħaġa waħda l-persuna għax dan hu li għamel l-Ispirtu ta' Alla jaqadna f'persuna waħda, persuna li ma tibqax biċċiet il-moħħ jaħseb mod, l-emozzjonijiet jaħsbu mod ieħor, is-sentimenti, l-deċiżjonijiet jirraġunaw mod ieħor, daqqa naħsbu li hu tajjeb dak li xi darba oħra naħsbu li hu ħażejn. L-Ispirtu tal-Alla jagħmel mill-bniedem persuna waħda, persuna sħiħa. Wara li jiġbor l-Adam flimkien, x'jagħmel l-Ispirtu tal-Alla fid-dera tal-profeta Eżekjel? Jonfoħ fl-Adam niexef u dak l-Adam jieħu l-ħajja. Fi kliem ieħor għandna rakkont fil-Vanġelu ta' San Ġwan, rakkont li jiddeskrivi s-sitwazzjoni tagħna llum li qed jerġa' jispjega kif aħna rġejna inħloqna mill-ġdejd. Isir ħolqien ġdejd. L-Ispirtu ta' Alla joħloqna mill-ġdejd. Ma jħalliniex il-bnedmin ta' qabel. Min huma l-bnedmin ta' qabel? Il-bniedem ta' qabel u dak li jaħseb l-ewwel qabel kollox fih innifsu. Il-bniedem ta' qabel u l-bniedem illi jinkwieta biss fuq innifsu. Il-bniedem ta' qabel huwa dak illi jinqeda u juża lill-oħrajn u jabbuża mill-oħrajn biex joqgħod sewwu.
Il-bniedem ta' qabel huwa dak li l-importanti għalih li jkun sewwu fil-mument. Dan il-bniedem jinqered bil-bniedem il-ġdejt, bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla li tidħol fina u li tgħinna nħarsu b'mod iktar wiesa, mhux biss lejn nfusna, lejn il-persuna tagħna, imma lejn l-oħrajn, jgħinna nħarsu bħarsa ta' mħabba lejn l-oħrajn, kif jiddeskrivi wisq tajjeb l-Atti tal-Apostli meta jirrakkonta l-inżul tal-Ispirtu Santu fuq l-ewwel dixxipli. Kieku jkollna inqalbu fl-Iskrittura, insibu almenu 3 ġrajiet li jirrakkontaw l-inżul tal-Ispirtu Santu fuq id-dixxipli. 3 ġrajiet. Tgħidu li kif inidejn? Kif inidejn? Meta ġrat tassew Pentekoste? Meta ġara tassew l-inżul tal-Ispirtu Qaddejs? L-ewwel ġraja li niltaqgħu magħha fil-Vanġelu dejjem ta' San Ġwan huwa meta Ġesu fuq is-salib wara li qal għandi l-għaġġ u soldat jisqih il-ħall. Il-Vanġelu jkompli jgħidilna imbagħad meta ħaj il-ħall Ġesu għajatajta, baxxa rasu u ta' ruħu. Lajta li għajat kienet kollox mitmum, tetelestaj, il-missjoni tiegħi mwettqa. Imma se tibda missjoni oħra. Mejjel rasu u rat ruħu. Il-kelma rat ruħu fit-traduzzjoni litterali ma tfissirx u ruħu ħarġet minnu u miet, le. Imma rat ruħu tfisser tal-Ispirtu tiegħu lid-dinja. Tal-Ispirtu tiegħu lid-dinja propju f'dak il-mument. Kemm sabiħa din ix-xena. Fl-ola mument tal-ola imħabba tiegħu Ġesu. Fil-waqt li fih ma setax iħobb iktar, fil-waqt li fih kien qiegħed jagħti ħajtu, jagħti l-persuna tiegħu dak il-ħin tal-Ispirtu tiegħu biex jibqa' ħaj, jibqa' qawwi u jqawwi lid-dixxiepli fid-dinja. Dan l-Ispirtu ta' Ġesu li għadu f'nofsna, li qiegħed f'nofsna. Imbagħad ir-rakkont ieħor ta' Pentekoste tal-inżul tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli smajnieh fil-Vanġelu tal-lum. Id-deskrizzjoni, t-tifsira li qegħdin nagħmlu propju issa. Ġesu li 8 tim wara jgħidilna l-Vanġelu jidħol f'nofs l-Apostli u jagħtihom l-Ispirtu tiegħu. Imma wkoll aħna smajna llum min ipparteċipa minn ħasem fl-Ewkaristija rakkont ieħor tal-inżul tal-Ispirtu Qaddejs. Meta d-dixxiepli f'kapitlu 2 tal-Atti tal-Apostli miktub minn San Luqa, id-dixxiepli kienu magħluqa jgħidilna l-Vanġelu f'post wieħed. U l-ewwel li jisimgħu dawn id-dixxiepli kien f'jum ta' Pentekoste, kien l-aħħar jum ta' Pentekoste. L-ewwel li jisimgħu dawn id-dixxiepli kien ħoss qawwi bħal tarada. L-Atti tal-Apostli jgħid bħal tarieħ qawwi, ħoss qawwi bħal rieħ qawwi. Imma mbagħad mhux biss jaraw ilsna qishom tan-nar. Qishom tan-nar jgħidilna l-Atti tal-Apostli li għadu fuq kull wieħed minnhom. Ir-rieħ u n-nar. Ħoss qawwi marbutejn mal-ġurnata ta' Pentekoste. Dawn it-3 rakkonti iridu juruna illi l-ġrajja ta' Pentekoste fil-ħajja tagħna ma sseħħx biss darba. Seħħet fil-Magħmudija, seħħet fil-konfirmazzjoni fil-Griżma, seħħet għal min hu miżżewweġ fis-sagrament ta' żwieġ l-Ispirtu Qaddejs tak id-don, jagħtik id-don li għandek bżonn biex tgħix ta' om, ta' mara miżżewġa, ta' missier, ta' raġel miżżewweġ. U rċevejni aħna fl-ordinazzjoni saċerdotali. Imma mhux biss, mhux marbut biss mal-mumenti tas-sagramenti. L-Ispirtu ta' Alla nibqgħu nirċevuh gradwalment fil-ħajja tagħna.
Għalhekk insibu 3 rakkonti ta' Pentekoste fit-Testament il-Ġdejt. L-ebda wieħed mu eżawrjenti, mu komplut, mu sħiħ. Imma 3 li huma importanti u warajhom iridu jsegwu ħafna oħrajn. Il-Pentekoste tiegħi mhux waħda iktar minn waħda. Il-Pentekoste tiegħek ta' kull wieħed u kull waħda minna. L-Ispirtu Santu li joqgħod fina, li jagħtina kull ma jmur bil-mod mod gradwali l-paċi, iċ-ċertezza, is-sikurezza, il-fiduċja li tant għandna bżonn fil-ħajja. U l-Atti tal-Apostli b'mod sabiħ jiddeskrivu l-Ispirtu Qaddejs bħala riħ qawwi. Insibu fl-Antik Testament illi Elija fil-Ktib ta' Slaten iħoss riħ qawwi meta kien fuq il-muntanja Horeb. Iħoss riħ qawwi u imbagħad iħoss ziffa ħelwa. U jgħidilna l-Ktib ta' Slaten li jatti wiċċu għax kien għaddej Alla f'dik iż-ziffa ħelwa. Il-preżenza ta' Alla fil-ħajja tagħna dan hu li jrid jurina salluqa. L-Ispirtu Santu u l-preżenza ta' Alla f'ħajjitna f'dan ir-riħ qawwi. Il-preżenza ta' Alla illi jgħidilna l-Ktieb tal-Esodu niżel fuq is-Sinaj f'riħ qawwi, riħ li saħansitra jħarrek il-muntanji, riħ li saħansitra jixpakka il-blat, jaqsam il-blat. L-Ispirtu ta' Alla meta nħalluh jidħol fil-ħajja tagħna huwa enerġija, huwa qawwa, huwa tama, huwa ottimiżmu, huwa pożittività. Kemm għandna bżonnu dan kollu fid-dinja li qed ngħixu fiha, fid-dinja li m'għandniex ċans nieqfu nirriflettu ftejt, fid-dinja fejn ħafna drabi l-kol kemm aħna ma' fġejn, ma' tnejn taħt il-problemi u d-diffikultajiet li jiġu fuqna minn żmien għal żmien. L-Ispirtu Santu huwa nar. Huwa n-nar li ramu fl-ollieqa taqbad mingħajr ma tintemm il-preżenza ta' Alla. Huwa n-nar tal-imħabba li jitkellem minnu l-Ktieb tal-Anja tal-Anijiet. L-enerġija, l-qawwa, l-entużjażmu, il-kelma entużjażmu, Alla ġewwa, enteos, Alla li hija ġewwa l-persuna, entużjażmu. Kemm għandna bżonnu lil Alla dan in-nar fil-persuna tagħna biex iqawwina, jimlina bit-tama. Imma dan in-nar der forma ta' ilsna. Għalfejn der forma ta' ilsna? X'irid jgħidilna salluqa? X'irid jgħidilna il-Ktieb ispirat b'dan kollu? Għax l-Ispirtu ta' Alla fejn jolqot? Jolqot l-iktar fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. X'inhu l-irsien? L-irsien huwa s-sinjal tal-lingwaġġ, tal-komunikazzjoni. U jkompli jispjega l-Atti tal-Apostli kif kulħadd 18 il-poplu differenti, lista sħiħa isemmi salluqa fl-Atti. Kulħadd jifhem lill-Apostli bil-lingwa tiegħu. Għaliex? Għax il-lingwaġġ tal-Ispirtu Santu huwa l-karità, huwa l-ħniena, huwa l-maħfra, huwa l-komprensjoni, huwa l-empatija, il-ħlewwa. Huwa lingwaġġ li jiftijem minn kulħadd, saħansitra anki minn raġel anzjan bid-dimensja li ma jafx li qed jeżisti. Saħansitra anki minn tarbija li għadha fil-ġewf, li għadha ma ħarġitx il barra d-dawl. Huwa lingwaġġ li jifhmu kulħadd, il-lingwaġġ tal-Ispirtu Qaddejs. Għaliex? Għax huwa lingwaġġ miktub fil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna. Lingwaġġ li għandna għaġġ għalih. Lingwaġġ li mhux biss nifhmuh, imma meta nisimgħuh irriduh. Irriduh għax hu tagħna. Aħna magħmulejn Alla ħalaqna b'dan il-mod. Ħalaqna biex nifhmu b'tali mod li nkunu nistgħu nifhmu dan it-tip ta' lingwaġġ. L-Ispirtu ta' Alla li jidħol fir-relazzjonijiet. Kemm għandna bżonnu l-Ispirtu ta' Alla bħalissa fi żmienna li jidħol fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Kemm għandna bżonnu. Kemm għandna bżonnu fil-koppja l-Ispirtu ta' Alla. Kemm għandna bżonnu qalb il-ġenituri bejn il-ġenituri u l-uliet. Kemm għandna bżonnu fir-relazzjonijiet tal-ħbiberiji biex ikunu ħbiberiji tas-sew sani, ħbiberiji tas-sew mimlijin tama. Kemm għandna bżonnu l-Ispirtu Qaddejs ta' Alla. U nikkonkludu.
Ġesu fl-aħħar ta' dan il-Vanġelu itemm il-kelmiet tiegħu lid-dixxipli billi jgħidilhom dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommu għamlhom ikunu miżmuma. Għal ħafna snin aħna ħsibna li dan id-diskors Ġesu qiegħed jagħmlu lis-saċerdoti biex iwaqqaf is-sagrament tal-qrar. Iva dik ukoll. Però ma ninsewx li Ġesu qiegħed jitkellem mhux mal-apostli imma mad-dixxiepli, jiġifieri mhux biss ma' dawk it-tnax imma ma' kulħadd magħna wkoll mad-dixxiepli fil-bidu tal-Vanġelu għandna miktub li d-dixxiepli kienu flimkien imbeżza mill-lowt, mhux l-apostli, id-dixxiepli. Mela huwa diskors għalina wkoll. X'irid jgħidilna Ġesu? Id-dnubiet li intom tħollu ikunu maħlula. Ġesu qiegħed jgħidilhom lid-dixxiepli u qiegħed jgħid lilna jien ħallejtilkom id-djufijiet tagħkom, id-dnubiet tagħkom. Ħfirtilkom id-dnubiet tagħkom. Ma ġejtx hawnhekk insemmilkom li wieħed minnkom beni għal 30 biċċa tal-fidda li ieħor ċaħadni 3 darbiet u li l-oħrajn ħarbu meta kont bżonnhom. Ma ġejtx infakkarkom f'dan. Ma ġejt ngħidilkom il-paċi magħkom, islim għalikom, intom għalija importanti, naħfrilkom. Qiegħed jgħidilna Ġesu kif jien ħallejt id-dnubiet tagħkom, ħallejthom warajja d-dnubiet tagħkom. Il-weġgħat tagħkom, il-feriti li intom għamiltuli, ħallejthom, din hija l-kelma. Hekk ukoll intom, id-dnubiet li intom tħollu, li intom taħfru, ikunu maħlula maħfura. Kemm imbagħtu kultant aħna stess aw ġew meta xi ħadd iżomm u x'hekk fil-komma weġġa li nkunu għamilnielu. It-Taljani jgħiduha iktar li tiftijem skont il-Vanġelu, jgħiduha rabata ma' subajh, la legata l dito, rabata ma' subajh, biex imbagħad ifakkarilek. Inħollu is-saba marbut, inneħħu dak li għandna fil-komma, kif Ġesu ineħħi tagħna. Interessanti għax meta nagħmlu dan niskopru li qed neħilsu aħna, mhux qegħdin nagħtu ħelsien lill-oħrajn, imma qegħdin neħilsu aħna stess minn dak li għal żmien twil kultant itaqqalna, kultant ikissirna minn ġewwa. U d-dnubiet li intom iżommu jkunu miżmuma. Dawk li aħna ma nħollux jibqgħu hemm marbutejn, jibqgħu hemm issikkati, jibqgħu hemm fuq l-istonku tagħna, jibqgħu hemm idejquna. Dan hu l-Ispirtu Santu, dan hu l-Ispirtu Qaddejs. Ejjew nitolbuh il-lejla biex jgħallimna narfuh iktar. Sfortunatament ħafna drabi jiġrilna li nidentifikaw dak li naħsbu aħna, dak li nħossu aħna, ma dak li jaħseb Alla u ma dak li jħoss Alla. Għax naħseb hekk jien, għax inħoss hekk jien, u ma nistaqsejx ngħid imma Alla kif jaħsibha fuq din il-ġrajja. Imma ilmu lej x'inhu jħoss f'din is-sitwazzjoni. Ma nagħmlux dawn il-mistoqsijiet. U allura nibqa' ngħix biss bl-enerġija tiegħi jekk ikolli. U qatt ma jkolli ċans li ngawdi mill-enerġija tal-Ispirtu Santu. Qatt ma jkolli ċans nagħti nifs lill-Ispirtu li hemm fija, lill-qawwa ta' Alla li hemm fija. U flok li ngħix il-ħadd jum il-qawmien, flok li ngħix il-ħadd fil-għaxija l-ewwel jum tal-ġimgħa, flok li ngħix il-ħajja tiegħi fiduċja fl-irxoxt, f'Ġesu irxoxt li qiegħed hawn preżenti ħaj, ngħix ħajti f'dawk il-mumenti ta' Ġesu fuq is-salib kontinwament. Ngħix biss il-qtuħ ta' qalb, ngħix biss id-batija, ngħix biss il-pejs it-toqol tal-inkwiet. Ejja Spiritu Santu, ejja fil-qalb tagħna llejla. Atina l-qawwa tiegħek, atina l-kuraġġ tiegħek, imlina bit-tama tiegħek, atina l-fejqan tiegħek. Għandna bżonnok tassew, Spiritu Qaddis.
Sirna li inti fis-smewwiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk dafna. Hobsna ta' kuljum. Ħatina llum. Aħfrilna id-dnubit tagħna. Aħfrilna id-dnubit tagħna. Palma aħna l-kol naħfru lil-min ħati għalina iddaħħalniex l-ebda tiġrieħ isteħħisna min kull demi missir. U hekk eżies telespettaturi u semija li segwejtuna matul din il-lezzjo divina tal-lejla l-aħħar waħda f'din is-serje twila ta' lezzjo divina minn ħadd għal ieħor illi wassalnilkom sa mill-bidu tal-Avvent, mixja twila liturġika illi tagħlaq propju llum fil-festa kbira ta' Pentekoste. Permettuli nirringrazzja billi l-lum hija l-aħħar lezzjo divina għal din is-sena. Ippermettuli nirringrazzja lil Fader Gerard Buħaġġar li laqana hawnhekk mill-ewwel ħadd tal-Avvent. Permettuli nirringrazzja lil dawk kollha fost is-saċerdoti li ħadu sehem fl-ispjegazzjoni sabiħa tal-kelma Alla tal-ħdud tal-Avvent matul is-sena Randan u żmien il-Għid. Permettuli nirringrazzja lil dawk li qraw l-qarrejja kollha li kienu preżenti għal-lezzjo divina. Il-kor dioċesan li ħaħsieb li kull nhar ta' Ħadd ikun hawn animazzjoni bil-kant. Nirringrazzja lil dawk li huma fuq in-naħa ta' wara t-technicians, John Paul, Jacqueline, Francesco Pio li jieħu ħsieb
kull nhar ta' Ħadd jikkummenta din il-lezzjoni divina u jipprepara għall-lezzjoni divina u nirringrazzjaw ukoll lilkom li ħafna minnkom kontu preżenti kontinwament matul l-esperjenza kollha kemm hi ta' smigħ tal-kelma tal-Alla. Grazzi, il-lejla tajba lil kulħadd. Hemmhekk l-isqof għamel ukoll ir-ringrazzjamenti tiegħu fit-tmiem din is-serje illi kif konna qed ngħidilkom tagħlaq propju llum b'din il-lezzjoni divina fis-solennità ta' Pentekoste. Aħna nirringrazzjaw lilkom kollha li segwejtuna minn darba għall-oħra matul dawn il-lezzjoni divina. Infakru illi dawk li jixtiequ jerġgħu jsegwu xi waħda minn dawn il-lezzjoni divina tul il-ħdut li għaddew, tistgħu issibuhom kollha fuq il-paġna ta' YouTube tagħna hemm playlist apposta illi propju jisimha Lezzjoni Divina u tkunu tistgħu issegwu dak kollu illi tixtiequ. Fit-tmiem din ix-xandira nixtiequ nfakrukom ukoll għall-aħħar darba fil-esebizzjoni illi tinsab miftuħa taħt fis-sotterran taħt il-kurja tal-isqof fadlilha miftuħa sa nhar l-erba' illi ġej mid-9 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar xema il-wirja. Il-bqija aħna ma tfadlilna xejn li nirringrazzjawkom ħafna talli kontu magħna u minn qalbna nixtiequlkom kull paċi u barka tal-Mulej Ġesu u jalla l-Ispirtu ta' Alla dak l-Ispirtu illi niżel fuq il-Knisja f'Pentekoste ikun dejjem fostna fil-qalb tagħna. Il-lejla tajba lil kulħadd.